Żgur li m'hemmx kritika, għaż żgur m'hemmx tikkritika. Hekk saħaq il-Ministru Michael Falzon meta ddeskriva l-budget f'konferenza tal-aħbarijiet l-erba' filgħodu. Iżda meta mistoqsi kif il-Gvern ma raħħax il-kontijiet tad-dawl l-ilma fi żmien ta' pandemija, huwa wieġeb dan il-mod. Għalfejn ma raħx il-kont tad-dawl l-ilma? Forsi nfakkar ftit il-memorja kontijiet tad-dawl l-ilma raħs. Prezzijiet internazzjonali tal-enerġija vera raħsu ġifieri mill-aħħar roħsi kien sar, ġifieri raħsu anke sa 0 ċenteżmi. Għalfejn ma kienx rifless fil-kontijiet tad-dawl. Titara lejla s-siem tajjeb, l-għonet il-kontijiet tad-dawl huma bbażati fuq prezzijiet internazzjonali. Wieħed irid ifakkar li matul din is-sena il-prezzijiet internazzjonali tal-enerġija niżlu fl-anqas livelli kawża tal-kriżi tal-pandemija u dan ma kienx rifless fil-kontijiet tal-familji u n-negozji. Dan apparti l-fatt li f'ġimgħa li l-Gvern naqqas iż-żieda lil pensjonanti b'2 euro, kif ukoll naqqas iż-żieda għal oli tal-ħajja bin-nofs għal euro 75 ċenteżmu, Michael Falzon qal li dan kien baġit ċellugi. U m'hemm xejn ħażin kien hawn min qal li dan huwa budget ċellugi. Dan il-partit, dan il-Gvern bħala riżultat tal-partit mhuwa xejn li fil-showcase ta' min verament jemmen fil-ġustizzja soċjali. Intant f'din il-konferenza ħareġ kif wara kważi 8 snin fil-Gvern kien biss issa lill Partit Laburista ta' żieda ta' madwar 50-70 euro fis-sena fi-Children's Allowances wara pressjoni mill-Oppożizzjoni u l-Unions. Kien hemm min jiblu ma jara żieda fiċ-Children Allowance qabel is-sena d-diet 11-il sena. U għalhekk ammetta li kienu gvernijiet nazzjonalisti li l-aħħar li taw iż-żidiet fi Children's Allowances. Michael Falzon jgħid li dan hu monument tal-Labor.